Il-Gvern qed jaħdem bilan li jindirizza b'mod aktar effettiv il-problema tal-iskart. Statistika tal-Eurostat turiet kif fl-2013 88% tal-iskart muniċipali f'pajjiżna spiċċa f'landfill. Iżda jidher li din is-sitwazzjoni tista' titjib grazzi għal bosta inizjattivi li qegħdin jieħdu l-Ministeru tal-Ambjent u l-Waste Serve. Mill-istħarriġ li għamilna mal-Ministeru tal-Ambjent, jirriżulta li fl-2013 kien għadu lanqas biss ġie finalizzat il-Pjan Nazzjonali dwar l-immaniġġjar tal-iskart, għalkemm il-volum tal-iskart ras għal ras niżel minn 600 kilo għal kull persuna fl-2010 għal 570 kilo fl-2013. L-akbar differenza se tibda tinħass meta jibda jaħdem l-impjant tal-Għallis. Kien grazzi għat tmexxija preżenti tal-Waste Serve li xogħol fuq l-impjant ħaspin tal-qudiem għax fi żmien amministrazzjoni preċedenti ix-xogħol fuq huwa allura bi kbir. Meta nbidel il-Gvern kien instab li lanqas biss kien hemm permessi tal-MEPA l-iżvilupp tiegħu. Meta jitlesta l-proġett ikun f'qagħda li jitratta d-doppju tal-iskart li qed jiġi trattat fl-impjant ta' riċiklaġġ ġewwa Sant'Antnin f'Witilajn. Fuq dan il-proġett il-Waste Serve qed tinvesti 60 miljun euro, 43 miljun euro minnhom huma fondi Ewropej. Iċ-Chairman tal-Waste Serve, David Borch, spjega ma' One News kif bħalissa l-iskart kollu li minnu ma tista' tiġi rkuprata l-ebda riżorsa qed tmur fl-Engineered Landfill tal-Għallis. La darba dan l-impjant ikun qed jaħdem se jkun qed jgħin biex inaqqas l-iskart fil-landfill billi jtawwal il-ħajja u inaqqas il-pressjoni fuq l-impjant ta' Sant'Antnin. Huwa maħsub li fi żmien li ġej Malta se tkun qed tiġġenera aktar minn 240,000 tunnellata ta' skart kull sena, li minnhom 200,000 tunnellata kien skart imħallat u goff. L-impjant il-ġdid se jitratta 152,000 tunnellata ta' skart ta' dan it-tip. Inizjattivi oħra jinkludu l-introduzzjoni ta' tielet borża organika u se tibda tkun indirizzata il-problema tal-iskart kummerċjali. Qed jitħejjew pjani biex jiġu inċentivati l-lukandi u r-ristoranti għas-separazzjoni tal-iskart organiku. Il-miżura tal-budget dwar sejħal proposti mis-settur privat dwar metodi kif għandhom jiġu indirizzati l-fliexken tal-plastiku u l-bottijiet tal-aluminium ukoll għandha tejjeb il-livell ta' riċiklar milħuq minn pajjiżna.